L-arti kultant donna tiġri fid-demm huma ħafna laħwa magħrufa jew le li jkunu mitħla fl-arti. Il-kantanta Kylie u oħta Dannii Minogue kantanta wkoll. James Franco u ħuh Dave Franco, it-tnejn atturi mustaċċuni. Il-famużi kittieba Wilhelm Grimm u Jacob Grimm, magħrufa aktar bħala l-aħwa Grimm. Il-kantant attur Żefin Fred Astaire u oħtu Adele Astaire, li anka hi kienet kanta, tirreċta u tisfen. L-attriċi Julia Roberts u huwa Eric Roberts, attur ukoll. Il-kantanti Michael Jackson u Janet Jackson u l-kumplament tal-Jackson 5. L-aħwa Barry, Robin u Maurice Gibb, magħrufa aħjar bħala l-Bee Gees. Ħafna drabi jkunu mitla tal-istess dixxiplina, insom jittieħdu minn xulxin. Fil-kuntest lokali wkoll għandna skoss fratelli d'arte. Renato u oħtu Helen Mikallev, l-aħwa Alison u Annalise Lulu. Il-Firelight li fl-2014 kienu irrappreżentaw lil Malta fil-Eurovision. Richard, Uhutu, Michelle, Wayne u Daniel. U l-lista tibqa' sejra. Ejjew miegħi ħallaqakom ma' aktar aħwa fl-arti. Sorelle d'arte, ma nistax nispjegakom daqsxejn aħjar jekk nitkellmu f'dal każ fuq aħwa fl-arti. Kif bdiet li tista' tmur lura u tajt di bditaw? Iva, niftakar id-żiju l-qassis tagħna Ziju Don Giuseppe kien jiġi minn għalija kull nhar ta' Sibt konna żgħar ħafna u vera konna nieħdu pjaċir meta jiġi għax kien joħodna it-teatru tas-Salesjani u jiena I really used to look forward għas-Sibtijiet biex immorru naraw biċċa teatru. Jiġifieri konna għadna ta' età żgħira ħafna u niftakar jien kont għadni ma nirreċtax. U naħseb lanqas Ninettu Teresa, ma maddew għax konna kemm kellna saru anke 7-8 snin niftakar u d-Deporres ukoll. U kont nara l-atturi fuq il-baqgħu kont ngħid kemm nixtieq qiegħda minn flokhom hemmhekk. Kont għadni żgħira ħafna, però mbagħad Teresa u Ninett bdew jirreċtaw u jiena kont għadni ma tħallx fid-dinja tat-teatru, però kont immur magħhom. U fejn kontu tmorru, Teresa? Imma nsejt xi ħaġa importanti wkoll. Meta aħna konna tfal, Rej, la kellna television, la kellna video games, kellna kważi xejn, però kellna ħafna ħbieb. Konna nħorġu nilagħbu fit-triq u parti mill-logħob kien hemm kamra żgħira fej store tal-imbit għax kien hemm bar vera popolari ħdejna u f'dil kamra konna nirrextaw. Ma' neighbors, ma' dawk li kienu joqogħdu ma' ġembna u kienet tkun l-aqwa logħba għalina. Il-make-up kien tappijiet tas-sufra maħruqin. U dil-kamra vera kienet żgħira u konna ninżebaw bitta fuq il-kaxxi u kien ikun hemm mhux suppost ngħidha dejjem ma se ngħidha kien ikun hemm riħa tal-imbit għax konna nirreċtaw qalb storeroom tal-imbit, ġifieri bid-tramiġġani tal-imbit. Dik kienet il-teatru tagħna. Mbagħad iktar tard kabbarna. Għaxu batlajna. U dak kien il-grupp tagħkom, ġifieri? Dana aħna tfal ta' triq. Tfal ta' triq, daqqa nirreċtaw fuq it-tarġa tal-bib. U mbagħad iktar tard biex inkabru ftit tlajna fuq il-bejt tal-familja Bonnici. U konna naqbdu l-kutri, nitfawhom fuq il-wires tal-inxir biex nagħmlu bħal palk. Prosinju. Għax in a way kollox flimkien. Kien hemm ukoll in-naħa l-oħra, St. Paul Street, in-naħa l-oħra High Street, on the other side Cathedral Street. Kien hemm il-kumpanija ta' Mahoney aħna konna ngħidula. Slima Dramatic Company. Minn hawnhekk dejtu ta' ilbu biex issiru professjonali. Insomma. Kollhom bżonn xi tfal kienu jgħidulna u l-mami peress li kienet tafdana magħhom Patricia Josephine. Lina kienet it-teacher tiegħi. Josephine Mahoney. Lina Brogdorf iktar bħala kittieba, però ġifieri ma kienx tirreċ imma Josephine u Patricia iva. Magħhom jiena nista' ngħid li għamilt l-ewwel parti
pjuttost importanti fuq il-palk. Kelli xi 6-7 snin l-iktar. Kienu jagħmlu drama festivals bej l-irħula fis-Sala Dun Edgar l-Imġar. Kienu pjuttost marufin ħafna dak iż-żmien. U għadni niftakar inkex kont libsa dikinhar ġifieri. U libsa gustuża ħafna ħadra bil-pizzija. Ma żammejtix, Nine. Ma żammejtix. Ma naħsibx ġej. Ħara, jiena kont għadni nixxennaq biss dak iż-żmien naħseb. Għax ġejn xi kważi 3 snin iżgħar minni, ġifieri jekk jiena kelli Seba'. 6-7 snin. Mela, kellek 4 snin. Żgħira. Kelli xi erba'. Dek tkun taf ukoll li meta konna tfal, Jane kienet l-iktar waħda kwieta. Illum il-ġurnata ħadd ma jemmina di. Imma Qed tinsinwa l-lum l-iktar waħda li. insomma, mqarqa mhux ħażin u lew għamlet. Xi parti li nagħmel. Ħanerġa' nirrekapitula mela għandi dil-viżjoni tagħkom tfal. X'imkien imma kien hemm żvolta fejn bdejtu tmissu ma' affarijiet ħafna aktar professjonali. Teresa, tiftakar? L-ewwel ħaġa rid ngħid u nirringrazzja lit-teachers li kellna fl-iskola għaliex hemmhekk ukoll għamilna pass il qudiem għax kull play li kien ikollhom dejjem idaħluna fiha. Dik waħda. Max konna niġru lejl. Mux niddeq, le, jiena jekk. Kontu tfittxu? Jekk per eżempju bħala extracurricular activity kien hemm drama, kont ikun minn tal-ewwel biex imur niġri. Meta tirrisponduni, ma meta saret? Istenna, imma ħaġa li probabbli int ma tafxu li hija pjuttost interessanti li jiena kont nagħlem il-Jane. Aha! Jien 4 snin ikbar minn Jane u kont nallima Form 4 u Form 5. U waħda mill-affarijiet li għamlet miegħi Jane barra il-kodba tal-iskola kien id-drama. Sewwa. Għax kull play li kien ikolli kont indaħħala wkoll fiha. Però mbagħad kien hemm il-festival, tiftakruh? Il-Greek Festival. Dana kien sar festival 3 plays Gregi u aħna konna kull waħda minna f'waħda mill-plays, waħda differenti. Jiena kont ġifieri. fil-mela, Oedipus Rex. Lid-dereġa Lid-dirġa Albert. Jiena f'The Poet and the Women lid-dereġa Mario Azzopardi il-Mulej. Ok. Jiena fl-Elektra li dirija James Faulkner. U għad kontu flimkien? Qatt ma konna flimkien it-tlieta li aħna. Fuq il-palk. Flanja ta' ċinju le. Teresa backstage. Iżgur, Teresa backstage kien qatt. Ridu Imma kontu jagħmlu fl-istess produzzjoni. ta' min isemmi Rej li dejjem xtaqgħu jagħmlu. Il-play ta' Chekhov, The Three Sisters, bina tlieta. mia, U eccellenza. dejjem u niftakar Morris Tantiburlo jisemmi u jikteb l-artikli fuq ekku da. Imma meta se naraw lil Teresa, lil Ninette u l-Jane fit Three Sisters fl-imkien x'jaħna? U għadna ma minni, Namlu għassa. Issa, l-rej, issa ma naħsibx li. Issa, jekk nagħmluha issa ma tagħmel sens. Għax di fuq tliet taħwa għadhom żgħar u fuq l-aspirazzjonijiet tagħhom Irridu għall-futur. nerġgħu nikdbuha. Esattament, għax jina niftakar kull diretturi ġifiri li dak iż-żmien aħna konna jien speċjalment ħafna iktar attiva. Kolla, irridu nagħmlu Lino Farrugia, Albert, Joe, Tony, kolla. Irridu jagħmlu imma sfortunatament ma saritx probabbli għax ġejn għamlet ħafna żmien imsifra. Ejja nitkellmu fuq dil-fatt li waħda mill-elementi u għalikom il-probabilità li kontu tajdu isma' iż-żajra telqet l-Awstralja. Għal żmien twil anka fi żmien meta jekk niftakar sew ġejn dak kien ġi wara il-Madonna taċ-Ċoqqa kien hawn ħafna mod soċjali kien hemm kontroversi, kien hemm ħafna. Għalikom, x'kien ifisser dan? Ħanajdlek aħna naturalment il-familja kollha x'aħna maqudin sew, dispjaċina ħafna, immens. Però dispjaċina li telqu Jane u Albert mhux minħabba teatru imma fuq pjan emozjonali u personali. Ġifieri dikna u tfal, ġifieri neputijiet tagħna li issa wkoll għadhom hemm u nimmissjahom ħafna, però mhux in terms of theatre. Aħna meta niltaqgħu kieku tafx burdel namlu. Għax dejjem għandna xi ħaġa interessanti fuq ix nitkellmu, speċjalment jekk inkunu qed nagħmlu xi produzzjoni differenti jew inkella qed jiddereġi jew Albert, imma tant aħna teatrali l-familja kollha li ma jistax ikun neqpaw aħna noqogħdu kwieti u ċassad. Allura dik tfisser ħafna lina. Meta niltaqgħu bħala familja, qatt ma jkun hemm mument li tajt iddejjaqt.
Għax dejjem hemm xi ħaġa fuq ix titkellem, tiddiskuti, taqbel u anke ma taqbilx naturalment. Hemm min jistaqsina ma' dan it-talent ejja nsejħulu hekk. Minn fejn? Naħseb kollha nafu l-tweġiba lek, id-daddi. Għax id-daddi għalkemm qatt ma tela fuq palk huwa naħseb kien ikun attur prim. Ħaġa żgħira li xtaqt ngħid Rej, m'għandix taqsam ma' di, però nixtieq ngħid li jien illum il-ġurnata kif taf m'għadniex nirrexta u ma nixtieqx laqqas. Però għamilt ħafna snin nagħlem fi skola. U l-iktar sodisfazzjon forsi li għandi in connection ma' drama u li l-istudenti kollha li għallimt over many years dejjem interessajtom kemm flaħt fi drama. Jekk qed nagħmel Shakespeare dejjem konna nirrextaw parti minna. U għandi sodisfazzjon ngħid li ħafna minnhom illum il-ġurnata baqgħu iħobbu it-teatru u anke huma stess saru wħud minnhom atturi tajbin. Teresa, ma ninsaqat meta inti dak iż-żmien, ukoll meta iż-żmien li kont tallimni u niftakar kienu ġew tutors u examiners minn Londra u jiena kont qed nagħmel biċċa mhux ġifieri skript kien, biċċa letteratura u poeżija li ġifieri konna qed nagħmlu ma' Teresa u dan daħlu fil-klassi qed jarawna u meta spiċċajt dak kien l-akbar kompliment għalija u minn hemmhekk ġifieri kont għadni ma ħadd ma jafni u qaluli you should be on stage. You should be on the stage. U daku kif l-arti tista' iżomm familja flimkien, tista' tiżviluppa anka il-karattri anka fl-edukazzjoni. Proset tassew, grazzi Teresa, grazzi Ġejn u grazzi Ninette. L-onet, dak li tisma jinfluenzak, dak iż-żmien meta konna żgħar bir-Rediffusion, nisimgħu il-mużika, it-television, Sanremo, mużika Taljana, mużika Ingliża, li niftakar żgur li għalija l-Beatles kienu kollox. Jiġifieri meta kont tifel, kull ħaġa li nisma' ikantaw għall-Beatles, ikanta min ikanta, għax tant kien hawn fissazzjoni fuqhom naħseb li bħala tifel fiż-żmien fis-60s kull mużika u kull grupp li kien ikun hawn mużikali kienu l-Beatles, anke jekk immurtiex u jkun hemm gruppi doq kienu jkunu l-Beatles pereżempju. Ir-raġuni li twilidna il-Belt u l-Belt huwa post li fih kienet il-benniena tad-divertiment, teatru, kwalunkwe ħaġa li hija kulturali. Imma ħaġa oħra, aħna twilidna fis-snin 60 u li titwiled fis-snin 60 tfisser li intrelatat ma' dwar vibrazzjoni ta' mużika, arti, kultura. Apparti minn hekk niftakar ukoll f'missieri illi kellu tape recorder illi kienet fuqha tkun tista' dak iż-żmien l-ewwel żmien li tista' tirrikordja xi festival ta' Sanremo, xi kanzunetta li dak iż-żmien u mbagħad żviluppat. Jiena niftakar li fis-snin 70 ukoll kien beda Radju Malta ma' żmien ta' Rediffusion, daw kollha spirawna biex matul iż-żmien naħseb anki il-fatt li jiena marbut ma' xandir u DJ, żgur li daw kienu punti importanti fid-direzzjoni li ħadd. Ma nistax nirrispondi jekk ħajjarni xulxin jew ħajjarni xu. Jiena l-kbir kont, jiena dejjem kont inklinat l-indoq, l-ewwel ma kont indoq id-drums, imma ħija żgur dejjem kien bit-tape recorder ħajdilkomu. Jiena niftakar li hija fid-dar tagħna l-antika viċin ħafna fejn ninsabu issa, fis-salott dejjem kien ikun hemm il-drum kit illi kien ta' ħija, niftakru jmur għal-lezzjonijiet għand il-Mikpil Bibi, wieħed mill-mużġisti anki Beltin, fost ħafna mużġisti li kważi kollu ma marbuta mal-Belt, storikament, imma l-era ta' dak kollu li kien tal-mużika kien anki għadna f'post li konna morru li kien Ġoventur Kattolika, l-Azzjoni Kattolika, fejn kienet il-benniena, fejn jidħol drama, il-mużika baqgħet fidejna u anki bħala Beltin aħna il-Beltin huma magħrufin bħala x-xalaturi ta' Malta. U jekk tara l-istorja tal-mużika, anki Xandir kważi kollha telqet mill-Belt Valletta li aħna parti minnha. Dal-post huwa marbut mat-tfulija tagħna, hawnhekk qegħdin
propju taħt Santirmu, l-iktar ngħidulu, il-Beltin fuq bħala il-fossa. Fejn konna niġu nomu, is-sajf kważi konna dejjem inqattu hawnhekk. U kienu jisiru ħafna attivitajiet hawnhekk f'dawn il-bars illum reġgħu qed jiftħu, imma kien niftakar darba niftakar bands u kienu jilagħbu t-tombla u l-irġiel jilagħbu l-karti tal-logħob bil-kafe ħdejhom jew bit-teh ħdejhom u kien post sabiħ ħafna. Dawn li qed naraw hawnhekk inbnew wara t-tfulija tagħna, ġifieri qabel hawnhekk kien kollu blat. Ġifieri biż-żmien kienet għaddi triq li llum twassal sal-breakwater li ma kienx teżisti. Allura jew nixtru qasba u nistadu, nomu, kien hawn 3 banjiet, waħed kienu jgħidu l-banju li banjiet kienu speċi ta' pools mibnijin mħaffrin fil-blat, naħseb li kienu fi żmien il-militari jiena nimmaġina. Wieħed kien popolari ħafna l-iktar viċin ta' hawnhekk. U mbagħad kien hawn tnejn interessanti, wieħed kien jgħidu tal-patrijiet u l kien jgħidu tas-sorijiet. Ma nafx għaliex forsi kienu jinżlu l-patrijiet u kienu jkunu l-bot mill-pubbliku jew is-sorijiet il-bot mill-pubbliku, hemmhekk konna ngħidulu. Li huwa tajjeb li il-belt hija mdawra bil-baħar. Allura aħna fejn induru in-naħa ta' daw in-naħat li anke magħrufa hekk bħala il-Ġuseli Port fi żminijiet tal-gwerra, biss hawnhekk kien isu l-villaġġatura jew il-post jew tas-sajjieda tal-belt. Hawnhekk huwa post fejn ħafna min-nies jien għadni niftakar nies jiġu hawnhekk bil-biljetti ta' lotterija terbaħ xi ħuta friska għadhom dak il-ħin. Imma fl-ambjent ta' hekk hawn anki niftakar lokalitajiet oħra, ħafna dawk li ngħidulhom il-boat houses, imma anki aktar il fuq niftakar kien hemm speċi ta' posti ieħor ta' divertiment li kien parti mill-villaġġatura tal-belt fi żmien fejn naħseb anki dak li llum huwa l-pitch tal-belt aktar ftit il-bot minn hawnhekk ma kienx għadu kif inhu magħruf il-mat lejn Marsa Mxekk. Fuq minn kien l-aktar imqareb naħseb diffiċli tirrispondi għaliex il-tfal Beltin kollha konna magħrufin bħala l-imqarbin meta konna morru l-iskola. Jiena mill-żmien mur l-iskola pereżempju l-Ħamrun. Il-naħa fejn kien hemm dawk tal-belt kienu ibża minnhom għax dawk mill-belt. Ġifieri sa ma nafx min kien l-iktar wieħed imqareb. Imma dik kienet waħda ma nafx għalfejn jista' jgħid fuq it-tfal imqarbin tal-belt. Jien meta saqsejt mistoqsija jekk il-kbir jew iż-żgħir normalment jgħidulek li ż-żgħir ikun l-aktar imqareb, imma ovvjament aħna kif għal eżatt illi il-Beltin minn dejjem kienu daqsxejn aktar imqarbin minn ħadd ieħor u baqgħu jispikkaw. Forsi għax huma aktar ferventi fis-sens illi ħafna nies jgħidulek ma belti taf fejn qiegħed, fis-sens aħna dak illi nħossu irridu nesprimiuh barra mill-karattru tagħna. U dejjem hekk konna u naħseb għalhekk anke jekk niġu mużikalment, anything that show, jekk huwa karnival, jekk huwa festi, jekk huwa sports, il-Beltin ishom jispikkaw. Issa mhux għax għadhom sallum il-ġurnata jispikkaw, issa forsi għax aħna imrobbijin il-belt, anke jekk tmur jiena llum il-ġurnata ngħid xawdex, imma xorta nħossni belti kull filgħodu mal-inqum. Missieri kien skultur u kien ħabib ta' Antonio Xortino. Il-papa tiegħi ftit qabel ma miet fl-2004 kien għadda dan l-album lili u għalli dana huwa prezzjuż u qed nagħtih lilek biex forsi l-qudiem tista' tagħmel xi ħaġa użu tajjeb minnha. Xi sentejn ilu kont qed nitkellem mal-ħabib tiegħi Tony Curtis minn Ħażabbuċ li ħeġġiġni, inkoraġġini u poġġili anki materjal għad-dispożizzjoni tiegħi biex nibda nagħmel riċerka approfondita fuq dawn ir-ritratti.
appuntu mir-riċerka li għamilt, jidher illi hemm numru ta' ritratti li huma ta' xogħlijiet li laqqas konna nafu biss bihom. Hemm il-monument għal Maximo Gomez. Maximo Gomez kien il-kmandant fil-gwerra tal-indipendenza ta' Kuba, għandna 3 ritratti, hemm wieħed anke fuq minn wara. Għandna monument ta' George Washington, aktar xuwa ta' George Washington, iġveri dawn huma statwi ekwestri. Kont laki wkoll għaliex dawn ir-ritratti fuq wara, apparti li huma affirmati, hemm ukoll xi kultant mhux dejjem xi informazzjoni fuqhom. Hemm it-tratt ta' Corazziere Italjano, naturalment, li huwa sabiħ immens. Għandna wkoll tfajla, però li m'għandix isem u li fuq wara tal-itratt jgħid illi qiegħda Tokyo. Interessanti di. Għandna wkoll it-tratti ta' buzzetti ta' monumenti li nafu bihom imma li ma kenniex it-tratti tagħhom. Jew inkella kellna ftit ħafna. Dan huma Alexander II, l-ewwel modelli ta' Shevchenko, ta' Taras Shevchenko. Taras Shevchenko kien il-poeta nazzjonali tal-Ukrajina. Helen Bohajar fil-47 fil-katalgu tagħha issemmi li kien daħal għal 3 competitions. F'dan l-album aħna nsibu 2 minn daw l-ewwel buzzetti u daw qatt ma deru li nafu b'dak li rebaħ għaliex ġie publikat mhux għax sar, għaliex sfortunatament faqqet l-ewwel gwerra u l-monument ma sarx. Francesco u Antonio, ovvjament, kulħadd jaf li huma aħwa. Francesco Saverio kien il-kbir mill-aħwa u nistgħu ngħidu b'ċertu konfidenza li kien il-persuna li jispira lill-Antonio Ciortino. Interessanti ħafna kif da Francesco Saverio li mar Ruma qabel Antonio irnexxielu kif ngħidu aħna iwitti triq lill-Antonio u fl-istess ħin olla l-aspirazzjonijiet ta' Antonio. Francesco Saverio daħal fil-bidu jistudja fil-Museo Industrijali li kien istitut fejn jistudjaw il-dekorazzjoni fl-arti aktar milli l-iskultura u l-immodellar. Iżda mbagħad is-suċċess tiegħu u l-kuntatt ma' skejjel oħrajn, inkluż l-Akkademja di Belle Arte u l-British Academy, ġaru ma' ħajruh ikun iktar ambizzjuż u jidħol fid-dinja u fl-istudju tal-immodellar. U fil-fatt Antonio Ciortino daħal bl-ambizzjoni ikbar li jkun ukoll artist imma arkitett ta' skultura monumentali illi bħala aspirazzjoni kienet ikbar minn dik illi daħal għalija Francesco Saverio. Tant kienet magħrufa il-kapaċità tiegħu illi meta Mussolini jew aħjar Ezio Garibaldi in-Naputi, it-tifel tat-tifel tal-famuż Giuseppe, rrid jagħmel monument l-Anita Garibaldi lil-Nantu u kien marant Mussolini għax kien faxxist mill-kbar dan Ezio Garibaldi għaliex kien jemmen li il-faxxiżmu huwa kontinwazzjoni tal-garibaldinizmu sewwa. Mussolini għallu m'hemmx għalfejn nagħmlu competitions, għallu mur sib skultur jagħmel mudell u mbagħad nitilqu minn hemm u naraw fuq dana. U minn dawk il-mijiet jekk mhux eluf ta' skulturi fl-Italja, Ezio Garibaldi fejn imur għand Antonio Ciortino. F'dal-album għandi żewġ tratti ta' dan il-monument, naturalment dana huwa magħruf m'hemmx xejn as-saċ ġdid. Lil Mussolini moġbux dan il-modell, moġbux mhux bħala mill-lat artistiku, probabbilment moġbux mill-lat ideoloġiku, fis-sens illi Anita Garibaldi Ciortino irrappreżenta fir-rowl tagħha matern, qed iżomm il-baby tagħha fuq żiemel u qed tiġri. Mentri ta' Mario Rutelli barra li qed iżomm il-baby u din l-idea ħada ċertament mill-modell ta' Antonio Ciortino, fix-xelluk mela żomm it-tarbija, mentri fil-lemin, għandha pistola fl-arja. Jiġifieri qed jaqqat ir-rowl matern mar-rowl
patriottiku. Francesco Saverio ddeċieda li jipprova xortih Malta. U għamel perjodu ta' żmien, fl-istess żmien li kien qed jaħdem fil-Bażilika tan-Nadur, iżda wara ċertu ammont ta' snin, f'dak iż-żmien Malta immedjatament wara l-ewwel gwerra dinjija, il-kummissjonijiet u r-riżorsi allokati għal xogħlijiet tal-arti ma kienux biżżejjed għalih biex kompli jiżviluppa u allura ddeċieda illi immur il-Kanada u ingħaqad ma' dik il-mewġa ta' immigranti Ewropej, Taljani, fost oħrajn, ħbieb tiegħu li studjaw miegħu l-arti fl-Akkademja ta' Brera u Ruma u ingħaqad ma' dik il-mewġa ta' artisti illi daħlu bħala immigranti ġodda fil-Kanada. Fl-aħħar ftit snin l-aħwa jisom reġgħu iltaqgħu Malta. Francesco Saverio kien ġie lura Malta mill-Kanada u kien reġa' settilja. Fil-fatt aktar milli ġie lura kien inqabad fit-tieni gwerra dinjija Malta u ftit wara li żewweġ u baqgħu jgħixu Malta. Kienu jgħixu bil-Kirkara, kien reġa' beda jaħdem Malta u jagħmel xi kummissjonijiet ukoll. Iżda Antonio kien għadu Ruma. Antonio kellu jiġi minn Ruma fin-1937, 36-37 minħabba s-sitwazzjoni bejn l-Ingilterra u l-Italja. Biss ftit wara li ġie Malta, Antonio marat u Francesco Saverio ħsieb ċerti affarijiet, fosthom il-kollezzjonijiet kollezzjoni ta' pittura li kellu ukoll wara li miet ħsieb li jsebbaħ il-qabar tal-familja għamel waħda mix-xogħlijiet l-oħra li hawn hawnhekk ħażebbuġ il-bronz tal-monument tal-familja Xortino. Għalkemm niżżel ismu xtaq jindifhem Malta, għadu miktub hemmhekk sal-lum isem Francesco fuq il-qabar iżda Francesco mhuwiex mitfun Malta, huwa mitfun ġaraħal żgħir Oka, imsejjaħ Oka, il-Quebec, għaliex imbagħad biddel il-ħsieb u ma setax ikompli jaħdem Malta, naqsitlu l-vista u kien għad kellu l-familja hemmhekk u baqa' hemmhekk. Ir-relazzjoni bejn Antonio u Francesco Saverio naħseb illi wieħed għad irid jiġi indagat dan ir-rapport bejn Antonio u Francesco. Huwa fatt li dana kienu jgħixu il-bot minn xulxin għaliex Antonio kien joqgħod Ruma. Francesco Saverio għamel żmien twil il-Kanada, u mbagħad ġie Malta għamel żmien twil ukoll għax inqabad bil-gwerra u irrid ngħid ukoll li missieri kien ukoll ħabib ta' Francesco Saverio u jista' jagħti il-każ ukoll li xtara xi affarijiet minn għandu missieri qabel ma dar reġa' telaq lejn il-Kanada wara l-gwerra. Għaliex jien niftakar missieri dejjem meta jitkellem fuq Antonio u fuq Francesco Saverio qed jitkellem fuq jien naf x'għad jiġi minnu. Jien meta kont żgħir niftakar ishom tal-familja daw. Naturalment imbagħad tikber u tibda tinduna li daw kienu ħbieb tiegħu, ħbieb li kien jammirhom ħafna. Jiena missieri dik l-iktar ħaġa li niftakar għalih Antonio Xortino kien l-iktar skultur rappreżentattiv tal-arti f'Malta fis-seklu 20.